Politika tan-nies bil-messaġġ tan-nies min-nies għan-nies. Din kienet il-kampanja ta' Roberta Bela tmexxija tal-Partit Laburista li ġiet fit-tmiema il-ħamis filgħaxija quddiem folla numeruża f'Raħal Ġdid. Fid-diskors tiegħu Roberta Bela semma kif bħalma f'dawn il-ġimgħat kellu kampanja pożittiva mingħajr messaġġi diviżivi hekk ukoll irid jibqa' jmexxi l-partit u l-pajjiż jekk jingħata l-fiduċja. Qal li ma kellux kampanja lesta minn qabel għax baqa' sal-aħħar sekonda wara Joseph Muscat. Il-kampanja li fi ftit jiem bnejnija mix-xejn għaliex jien ma kelli ebda kampanja lesta, jien dejjem bqajt lejali. Lejali sal-aħħar sekonda lejn il-mexxej tal-partit u qatt ma pparteċipajt f'xi manuvra biex il-mexxej iwarrab. Bqajt lejali lejh sal-aħħar sekonda. Roberta Bela attenna li bil-kampanja tiegħu it-tesserati għandhom opportunità storika li jażlu huma il-mexxej. Qal li din id-deċiżjoni se tiddetermina min se jkun il-persuna li wassal l-aħjar il-messaġġ jirbaħ meta tiġi elezzjoni sentejn u nofs oħra. Qal li hemmen fin-nies mill-ewwel jum u jaċċerta li l-għażla l-mexxej issir mingħajr biża'. Semma kif hu kien viċin in-nies u l-weġgħat tagħhom u tenna l-wiegħda tiegħu ta' mediċini b'xejn għal kull pensjonant. Sostna kif lest jagħmel bidliet kuraġġużi fejn ħaddieħor baqa' lura fosthom fix-xandir nazzjonali u qal li jrid isaħħaħ u mhux jagħlaq il-midja tal-Partit Laburista u temm jirringrazzja lil Joseph Muscat u l-familja tal-kontribut enormi li taw lill-partit u lill-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.